Grazzi għal poplu Malti u Awċi li ħareġ jipprotesta u grazzi għall-impenn tal-kap tal-Partit Nazzjonalista li għamel pressjoni kbira fuq iż-żewġ ministri li nstabu ħatja ta' ksur ta' etika, il-Ministru Clayton Bartolo ir-Reżenja. Però l-Prim Ministru Roberta Bella għadu qed jiddefendi lill-Ministru Clint Camilleri. Dan intqal mix-Shadow Ministers Beppe Feneka-Adami, Paula Mifsud Bonnici u Alex Borg waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret l-ħamis filgħodu quddiem il-Ministeru tat-Turiżmu. Beppe Feneka-Adami fakkar kif il-Ministru Clint Camilleri huwa responsabbli li kollabora biex isir cover-up. Camilleri kien jaf li ma kienx hemm bżonn ta' dan l-impjieg u li Amanda Muscat ma kellix il-kwalifiċi neċessarja biex tkun konsulenta u għalhekk huwa personalment responsabbli minn din il-frodi. Il-poplu Malti huwa arrabjat għal dak illi sar jaf illi seħħ. U għal dak li seħħ huwa responsabbli daqs Clayton Bartolo il-Ministru Clint Camilleri. Il-Ministru Clint Camilleri huwa Ministru li kien parteċipi fil-frodi illi seħħet li fih insterqu eluf ta' liri ta' euros. Clint Camilleri huwa parteċipi fil-frodi ta' kif inħoloq job fantasma biex jakkomoda il-maħbuba tal-Ministru sieħbu. Minnaħa taħħa Paula Mifsud Bonnici spjegat kif kien grazzi għal poplu Malti u Awċi li Clayton Bartolo ir-Reżenja u kif ir-Reżenja Bartolo l-istess għandu jagħmel Camilleri. Isaħqet li l-gvern ta' Roberta Bella huwa gvern ta' frodi u korruzzjoni, hekk kif l-iskandli jibqgħu ifaqqgħu jum wara jum. U għalhekk fil-każ ta' din il-frodi, ġustizzja tista' ssir biss jekk jirreżenja il-Ministru Clint Camilleri. Din mhijiex l-ewwel darba li smajna bi frodi ta' dan il-gvern, ilna snin twal nisimgħu dwar kull tip ta' frodi illi jeżistu. F'jumejn biss wara smajna bi frodi ġdida ta' il-maħbuba ta' Clayton Bartolo illi din ukoll qed tiġi allegat illi ħadet f'50,000 kickbacks fuq deal tal-MTA. Alex Borg qal li dan u skandlu ieħor f'sensiela ta' skandli li fihom bata l-poplu Malti u Awċi. Tenna l-rapport tal-Kummissarju tal-Standards wera biċċar li Amanda Muscat qatt ma għamlet ebda konsulenza mal-Ministeru ta' Għawdex. Fuq kollox fakkar kif dan l-iskandlu wassal messaġġ ħażin lill-istudenti li jaħdmu u jistinkaw. U għalhekk appella lil poplu biex jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista nhar it-tnejn għal protesta fil-belt. Inħeġġeġ speċjalment l-żgħażagħ u l-edukaturi, il-professjonisti biex jattendu l-protesta nazzjonali. Din mhix protesta partit jew ieħor, din hija protesta favur Malta u Għawdex tagħna, protesta illi minna rridu ngħidu karba illi issa xbajna b'dawn l-iskandli, skandlu wara l-ieħor u rridu bidla fid-direzzjoni, bidla biex nerġgħu nibnu ir-reputazzjoni tant tajba li kellna ta' pajjiżna. Il-protesta bit-tema frodi biss, frodi spiss se ssir fit-2 ta' Diċembru quddiem il-Parlament fis-6 ta' filgħaxija.